Matul is-sena li għaddiet 11 persuna minn nazzjonalitajiet differenti sabu kien f'dar immexxija mill-Aġenzija Poċ wara li spiċċaw vittmi ta' traffikar tal-bnedmin. Dan ħareġ waqt konferenza li tellet il-ħamis bit-tema Nipprevjenu traffikar uman, inwaqfu l-abbuż qabel jibda. Żied jingħad li bħalissa 17 persuna li qed jingħataw għajnuna mis-servizzi lokali ta' traffikar tal-bnedmin wara li wħud minnhom spiċċaw Malta biex fost oħrajn jaħdmu fi ħwienet tal-massaġġi. Ġi spjegat li f'ambjent siguru ta' appoġġ, il-vittmi taw servizzi essenzjali, pariri u jibdew proċess ta' fejqan emozjonali u anke fiżiku. Fl-indirizzi tiegħu matul il-konferenza l-Ministru għall-Politika Soċjali Michael Falzon qal li l-Gvern huwa impenjat li jkompli jsaħħaħ l-għarfien dwar is-sinjali ta' twissija ta' traffikar tal-bnedmin billi jtejjeb il-komunikazzjoni fost il-professjonisti. Qal li l-prijoritajiet ewlenin jibqgħu dawk li nataw appoġġ fit-tul lill-individwi f'riskju. Is-Segretarju Parlamentari għall-Ugwaljanza u Riformi Rebecca Buttigieg ħabret li Malta dalwaqt ikollha l-ewwel strateġija nazzjonali b'miżuri maħsuba biex jiġġieldu traffikar tal-bnedmin. Qalet li fl-aħħar 3 snin sar ħafna xogħol preparatorju bl-għajnuna ta' esperti mill-Kunsill tal-Ewropa li kien jikkonsisti f'taħriġ lill-uffiċjali pubbliċi u b'kampanja ta' għarfien biex l-istrateġija tkun tista' titwettaq u tkun aktar effettiva. Skont statistika ta' Nazzjonijiet Magħquda traffikar uman qiegħed jiġġenera 150 biljun euro fiqlieħ b'ħafna mill-vittmi ikunu nisa u tfal. Fl-aħħar snin Malta ġew investigati diversi każijiet li kienu jinkludu sfruttament sesswali u anke fis-suq tax-xogħol.